Meta ngħidu aħna min ikun deħel ġol port u daw intom stazzjon kbir bħall-oħrajn. Jarawhom daw l-affarijiet in-nies u ħanamel appell minn qalbi. Min ikun dieħel fil-port waqt it-taħriġ? Illum kellna riklam li setet saret traċedja. Dejjem medna li fregatina tinqaleb daqs silma. Isu għandek fl-ixkun u qlibtu. Fregatina fejn kun hemm it-tfal żgħar, kellna żewġ qaddiefa nisa, daw inqelbu għax dew jifirħu, aħseb wara tidħol xi cabin cruiser, u għax bit-10 knots jista' jsuq bit-10 knots, itihom rima u jaqlibhom. Ikunu ftit binqas esperjenza u jaqlibhom. Illum kellna il-grazzja illi magħhom daw kien hemm is-CPD, kien hemm il-Pulizija, kien hemm Transport Malta bid-dingi daw setgħu jagħtu l-għajnuna tagħhom mill-ewwel u imorru fuqhom. Kien hawn il-Luzzu li kien mikri mill-laqda sabiex tixbeħ id-dar. Immaġina dil-kummedja ġrat fi training. X'kien se jiġri dak it-tifla f'nofs baħar. Għalhekk minn hawn nitlob minn qalbi il-min ikun qiegħed dieħel waqt it-taħriġ jaraw id-dejs ta' regatta. Ejja nibżgħu għalihom il-daw in-nies. Meta għamilt 7 minuti taqdef inti anke wara minuta, l-adrenalina tkun mola s-sema u l-ejja tkun kbira. Ma jistax aħna jkollna sogru illi jmutilna xi ħadd għax hemm regatta veru tkun spiċċat. U tkun spiċċat daqsxejn nuqqas taħsib għax dan żgur li mhux bik soħat isiru. Ġifieri dawn l-affarijiet nistgħu nippruvaw naħdmu fuqhom. Imma tidħol fil-mentalità tan-nies li ma teqpax issir. Kif ngħid jien, aħna bħala qaddiefa dejjem nedilhom jien hawnhekk hawn il-qaddiefa. Tipplikawx mal-vapur il-kbar, tuhom id-dritta għax il-kbir jirbaħ fil-port. Imma mbagħad ngħid ukoll il min juża l-port bħala leġer li għandu jagħti ċans il-qaddiefa tagħna jitrenjaw. Aħna m'għandniex playground bħal m'għandu ground tal-futbol jew klabb tal-boċċi. Aħna l-playground tagħna huwa l-baħar, il-baħar huwa perikolus. Hemm is-sejjing li jgħid il-baħar żaqqu radba ma rasu jibsa u llum konna sanaw traċedja. Ġifieri ma nkabruwiex, imma tista' tiġri waqt it-taħriġ. U jekk ma tiġrix f'Settembru u tiġri f'Marzu, hemm l-oħra. F'Marzu l-baħar għadu kiesa, daw jibdew jitrenjaw f'Jannar u Frar, u ma nixtieqx li jkollna kummedja bħalma ġara llum imma b'nuqqas ta' attenzjoni. Llum ġara li ġara b'accident. B'nuqqas ta' attenzjoni tkun gravi iktar, żgur li le, ma nixtiequx.